Għal ġurnata oħra, pajjiżna reġġa' rreġistra ammont konsiderevoli ta' każi ġodda pożittivi għal COVID-19. Il-193 każ ġdid li tħabbru ittellaw il-każi attivi għal 2643. Komplew ukoll jiżdiedu l-vittmi. Sfortunatament fl-aħħar 24 siegħa persuna ta' 89 sena tilfet ħajjitha kawża ta' dan il-virus, bit-total ta' fatalitajiet issa jitla l-236. Fuq nota pożittiva fiequ 143 persuna oħra minn dan il-virus biex bekk it-total ta' dawk li fiequ issa jammonta l 12,393. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li sal-lum f'pajjiżna tlaqmu 9,496 persuna. Waqt il-bulettin mediku li twassal kull nhar ta' ġimgħa Charmaine Gauci tat rendikont ta' sitwazzjoni preżenti fl-isptarijiet fejn bħalissa b'kollox qed jingħataw il-kura għal dan il-virus 151 persuna. Bħalissa fit-taqsima tal-kura intensiva hemm 16 persuna, fl-IDU hemm 7 persuni, fis-swali oħra f'Mater Dei hemm 35 persuna, Boffa 9, St. Thomas Hospital 10, Kering hemm persuna waħda, fil-God Samaritan hemm 62 pazjent, 3 f'Mount Carmel u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex hemm rikoverati 8 persuni. Mistoqsija dwar il-varjant li nstab fil-Brażil, il-Professur Gauci stqarret li s'issa f'pajjiżna m'għandniex każi ta' dan il-varjant, dan fil-waqt li konfermat li dan il-varjant huwa ħafna aktar b'saħħtu minn varjanti oħra. Il-varjant tal-Brażil iva qegħdin naraw li dan il-varjant ukoll li qiegħed jaffettwa l-sitwazzjoni tal-COVID f'diversi postijiet. Sa issa mill-analiżi li għamilna aħna ma kellna l-ebda każi li huma relatati simili ma' dan il-virus tal-covariant tal-Brażil. Charmaine Gauci tkellmet ukoll dwar il-proċess ta' tilqim li għaddej bħalissa. Meta nħarsu naqra lejn it-tilqima ukoll bħalma semmejt, importanti ħafna li aħna għadna attenti ħafna li meta batna l-appuntamenti aħna ħallejna ħin biżejjed li dak il-persuna jkun qed jingħata t-tilqima u nħalluh ukoll kwarta jistenna ħalli naraw ma jkunx hemm xi side effects dak il-ħin propju għas-safety tal-persuna. Intant l-MHRA qed tinsisti li ċ-ċertifikat tal-vaċċin ma jistax ikun l-uniku kriterju sabiex wieħed ikun jista' jitħalla jivvjaġġa. Fis-stqarrija l-Assoċjazzjoni rimarkat kif sa Mejju se jkunu tlaqmu l-vulnerabbli u dawk li għandhom aktar minn 65 sena. Dan it-timeline huwa aktar tard minn ħafna pajjiżi oħra u jekk ċertifikat tal-vaċċin ikun l-uniku kriterju biex tivvjaġġa huwa probabbli li l-vjaġġar fis-sajf ikun riservat għal dan il-grupp biss ta' persuni. Għalhekk l-MHRA qed tirrekomanda li ċ-ċertifikat tat-tilqim m'għandux jissostitwixxi t-test negattiv tal-COVID u l-kriterja li vjaġġar ikunu test COVID negattiv jew passaport tat-tilqim.